Esquire, se jiġi miġupli l-kom grazzi għal Grand Hotel Excelsior, Park Towers, Hair Nails and Beauty Supplies, Home Right Decor, Desire Man, Luxit u Sky Spirit Fitness Lounge. Telespettaturi insalmulkom u jiena u Brian nilqgħukom għall-programm ieħor Esquire. Kif inti Brian? Ftit ġi moħra żvettana jien. Itir iż-żmien mhux hekk. Itir iż-żmien. Proset, inti llum għandna għandek ħafna affarijiet x'tagħmel x'nuru wkoll it-telespettaturi tagħna fejn l-istess ser inkomplu nagħtu tips informattivi lit-telespettaturi kemm fuq ix-xar kif ukoll fuq il-ħwejjeġ tal-irġiel. Tal-irġiel, importanti tal-irġiel. Jiena llum għandu wkoll personalità li verament qiegħed ma' qalbi għaliex huwa ħabib tiegħi nafu sew, però intom it-telespettaturi llum ser tkunu tafu aktar qed nirreferi għal Ernest Camilleri, il-ħajjat. U m'għandix dubju wkoll minn ħin għal ieħor nitqgħu xi daħka wkoll. Bla dubju, dik bla dubju. Mela, ejja nibdew il-programm tagħna infakrukom fil-paġna tagħna ta' Facebook u fil-kompetizzjoni wkoll. Ekku, il-kompetizzjoni ta' Tower Supermarket fejn kull ma tridu tagħmlu jgħid li titlu fil-Facebook page tagħna Esquire TV Show, hemmhekk imbagħad tibgħatulna private message bil-kelma Carrefour. U minn hemmhekk imbagħad ħatitlu biċ-ċans li tirbħu 20 euros voucher. Kif ukoll imbagħad fl-aħħar tal-iskeda titlu biċ-ċans li tirbħu dan il-hamper li għandna ġentilment mogħti għalina minn Tower Supermarket. Tlaqna nibdew x'taħseb? Tlaqna. Ħanibdew b'qgħu seguna. Nilqakom għas-sezzjoni tal-moda fejn kull ġimgħa qegħdin hawnhekk anke ma' ġirilt biex itina wkoll anke tips fuq il-moda kif inhi llum il-ġurnata. Gerald, kif inti l-ewwel net? Alright, insellem it-telespettaturi. Tajjeb. Gerald, illum ħalli trattaw suġġett kemm xejn importanti. Żgur li xi darba jew oħra attendejna xi intervju. Jew kellha fil-futur biħsibna forsi anke nattendu għal xi intervju. Però l-mistoqsija dejjem tibqa' waħda. X'ħan nilbes għal dan l-imbierek intervju? Mala, għall-intervju importanti li l-persuna jmur pulit. Il-ġob importanti għalina għallum il-ġurnata u importanti li jekk jista' jkun jilbes sut. Sut, ingravata u qmis. Jiġifieri idealment meta ħamru intervju dejjem ħadd tkun jilbes suit. Issa meta din ngħidu suit, full suit. Hija importanti li l-kulur ikun kulur wieħed u l-persuna jidher iżjed pulit ekku. Ingravata, mis ingravata u sut. Issa hemm xi kulur partikolari li forsi jkun iktar adattat minn kuluri oħra meta tmur għall-intervju. Normalment naħseb l-iktar kulur favorit mat-telespettaturi dejjem ikun l-iswed, dejjem nispiċċaw naqgħu għall-iswed. Però nemmen li nistgħu nkunu iktar avventurużi wkoll u ndaħlu xi kuluri oħra. Ma nafx ktaqbilx miegħi. Importanti l-kulur għax sut sewda pereżempju, kulħadd ikollu sut sewda, però inti m'intix sejjer funeral, inti sejjer job interview. Specifikament kuluri għandek l-aqwa kuluri huma griżi, dejjem tajjeb ħafna u issa jidħol ħafna il-blu. Il-blu, navy blu, grey blu, hemm ħafna kuluri tipi ta' bluni u importanti li ċertu kuluri nevitawhom. Okay. U hemm xi kulur partikolari li nistgħu nevitaw meta mmorru għal xi intervju? L-iswed u bniedem l-iswed imur għall-intervju pulit, imma mhux jekk jista' jkun nevitaw. Nemmen li llum il-ġurnata l-kulur il-kannella dieħel naqra qed ikun iktar popolari wkoll. X'taħseb inti? Mela, il-kannella importanti tajjeb għaraf, fil-fatt semmejt li l-kannella. Il-kannella tidaħlu ħafna mal-blu. Jekk inti tilbes qmis blu u sud kannella, jisek niżiltu kulur li tista' tmur għall-intervju bih. Ġifieri, però dejjem nenfasizza jew grey jew blu. Il-kannella wkoll tajjeb, ma daqs il-blu u l-gris naħseb mhux daqshekk b'saħħtu. Ekku, infatti qegħdin naraw issa lil Sinclair ukoll fej qiegħed liebes libsa blu tajjeb għand dik l-ingravata l-qmis il-bajda fej qatt ma tista' tfalli vera miżbajda dejjem miżbajda. Kif ukoll għandu l-ingravata li hija ċelesti. Mela, jiena ngħidlek id-dritt libbistu biċ-ċelest biex forsi taqla ftit peress li qiegħed miżbajda u s-sud bil-blu.
bl-ingravata tipprova tispikka naqra żgħira iżjed. Jekk tinnota l-ingravata dejqa, illum il-ġurnata qed jiġu moda dojoq, il-qliet qed qegħdin dojoq, ġifieri qed jiġu naqra iżjed drain pipes milli dik il-classic fit u kollox slim fit. Issa bħala ingravata semmejt punt importanti inti fejn hemm l-ingravata l-wiesa u l-ingravata id-dejjaq. Hemm forsi id-dejqa tkun iktar casual forsi. Li jiġri meta inti tilbis l-ingravata d-dejqa, inti ġibt il-persuni żjed tidher li qed jilbes suit slim fit. Il-ġlek kull ma jrid jagħmel jara li jingħalaq bl-eżatt u jista' jħallih miftuħ. Ekku. Però dejja manka n-enfasizza u tkun iktar pulit ukoll meta inti ħatalaq l-ewwel buttuna u t-tieni buttuna ħatħallija ma tagħmilhiex. Tajjeb. Gerald, nirringrazzjak ħafna ta' din istazzjoni ferm interessanti. Tajjeb, aħna appuntament ma' Gerald ħajkun il-ġimgħa d-dieħla, sara tant aħna ħammorru biex inkompru bil-programm. Din istazzjoni ġiet miġġupel ilkom grazzi għal Desire Menswear. Ekko sinjuri wasal issa il-ħin li nintaqgħu mal-personalità li għandna fil-fatt magħna l-programm Esquire illum li għalkemm aħna nafuh bħala l-ħajjat li dejjem itina ħafna pariri sewja kif ovvjament nilbsu u dwar ukoll ħwejjeġ. Partikolari llum se nitkellmu aktar dwar il-ħajja personali tiegħu kif ukoll ovvjament b'mod professjonali fil-familja ecc. Ernest Camilleri, insellimlek kif inti. Tajjeb, għadda xahar mill-miliet prattikament bejn wieħed u ieħor, inti naf li persuna li tħobb dawn il-festi tal-miliet, tħobb ukoll l-ewwel tas-sena. Xogħol imma nħobbu ħafna. Hemm xi memorji li meta kont żgħir forsi tiftakarek fi żminijiet tal-miliet? Ifhem, żminijiet tal-iskola hemm żewġ metodi tal-iskola, kemm meta kont primarja kienu kun iżbieħ, mbagħad meta mort il-konsert u hekk. Imma mbagħad kien hemm li kont inħobb l-iktar il-ħajja l-iskola tal-ħjata, ġifieri kont minn dejjem kont inħobb allura l-iskola għandha kemm snin skola, allura tkun għal qalbek iktar. Eżatt. Mbagħad tilħaq tikber matura, allura l-festi jibdew jkunu differenti minn ta' qabel, imma kull perjodu hemm is-sabiħ tiegħu, ġifieri issa wkoll sabiħ, imma meta tkun inżar tibda tiftakar li s-sibiet tal-ħjata kienet tkun hemm, imma mbagħad qabel mhux bħal xogħol meta tibda taħdem il-sibiet tkun differenti meta tkun għadek żgħir. Imma dejjem iħobbu l-miliet jiena. Inti rraba wilt fost ħames taħwa prattikament, il-ommok illum il-ġurnata nsemmula minn hawnhekk għandha età sabiħa ta' 84 sena u ilek li tibtin missierek 20 sena ilu. Naf li missierek kien part importanti ħafna fil-ħajja tiegħek, issa miħsallu mill-ġurnata, kien figura ta' missier kif għandu jkun missier. U anka l-mod kif titkellem ommok dwar missierek jidher li bħala familja kontu familja u unite ħafna, ġifiri dejjem tiddependu fuq xulxin. X'tgħidilna xi ħaġa dwar il-papa tiegħek, x'ħallilek, x'wirt ħallilek b'mod ġifiri personali? Kien raġel tal-familja ħafna, disċiplina ħafna ħafna, ġifiri li kbirt jien kien għadu ħaj, ġifiri fil-art kien li dik naqa' disċiplina, dik naqa' biża. Ma kien jgħidilna xejn, imma meta konna żgħar kien iddisċiplinat, ovvjament kien fis-servizz allura speċi aħna konna ħariġna bid-disċiplina. Ikollok dik is-sudizzjoni. Eżatt, ieħor ħafna. Fil-fatt meta mit kont ġa kbir ħafna, imma xorta għalkemm ħalla l-vojt, ħalla dik id-disċiplina għalkemm jiena single xorta hemm ċertu disċiplina fiha nnifsi. Right? U bekk imbagħad bqajt ngħix għax jiena hawn mammi biss qegħdin, imma xorta isem il-stage tiegħu ħalla xi ħaġa li isek ċertu affarijiet tibża mhux tagħmilhom, imma tibża toqgħod tgħid pass lura għax hu kien iddisċiplinat ħafna. Kien stret ħafna. Stret, fis-sens, kien konna ngawdu ta' miegħu, imma kien ċertu affarijiet ma qosht anke meta ddum. Għal kollox hemm ħinu. Eżatt, konna ngawdu anke kien joħroġna u affarijiet hekk kienha. Imma meta kollok disċiplina isek issegwi l-passi tagħha tiegħu. Imma xorta meta tikber tkun liberu xorta hemm taħseb dak il-ħsieb li kien jgħid missierek. Il-karattru tal-mami li llum il-ġurnata kif għad fil-bidu għandha lajbirek 84 sena. U xorta għadha Għadha żgħira. Għadha eżatt, għandha karattru mara ferriħija, mara taf tkompli, meta tara li jenna aktar u aktar, mara li tħobb ħafna l-festa ta' San Gejtanu. Ma tmur xejn, tmur f'din. Eżatt, eżatt. Però mill-ħamrun il-mami, il-mami ħamruniża. Ħaj tal-Knisja immaġina ġifieri. Tħobb ħafna, dik l-iktar festa li tagħmel x'tagħmel li titmur.
Ferodu flashi anka waqt il-Marċ, ġifieri dik ħaġa li qed taħħa mhux toqgħod id-dar xorta tinżel għall-festa. Inti proprja minn fejn inti? Santa Venera. Minn Santa Venera. Il-festi tħobbhom? Mhux niddejqhom, imma mhux mejda tal-qubbajt, ġifieri dak l-immur festa wara festa, imma ċertu festi nħobbhom, bħal ħamrun immur, festa tagħna ħobbhommu, però hemm ċertu festi li nkun involut li jkun mistieden ħobna immur. Mhux ma jdejqunix, anke meta kont żgħir, ġifieri kont inti tqatta' parti minn ħajtek Ernest ħall-qormi. Daku. Hemmhekk il-parti kbira ta' ħajtek fil-fatt qattajt hemmhekk inti għax minn dejjem nafek li taħdem bħala ħajjat hemmhekk. Ħajjat inni 31 sena issa. 31 sena. Imma kont id-dar inħid qabel allura mbagħad kelli Santa Venera kont inni li bdejt. Però ħarqormi ħarqormi 26 sena. Jiġi tqisu bħala t-tieni. Home tiegħi dar tiegħek għall-qormi għaliex. Ena jgħidlek titlaq minn filgħodu tiġi flaxija, allura jisek ġurnata qiegħed hemm mhux Santa Venera. Għamilt ħbieb ġodda il-bib, il-klijenti ġew ħbieb. Allura bla ma trid inti anke hekk insifer, wara li mur id-dar irid immur il-ħanut biex nara ġara ġifieri hemm parti minni parti minni mill-ħanut għaliex il-klijenti tiegħek il-ġirien hemmhekk jiġu. Ħbib tiġu, allura jisab la matrit. U wara dawn is-snin kollha ovvjament. Ernest, nwaqfek ti tawek għaliex għall-morru għal-ftit moment ta' riklami, però kif niġu lura ser inkomplu niskopru ħafna aktar affarijiet fuq Ernest forsi fejn qabel ma konniex nafu. Nerġgħu nilqgħukom lura magħna waqt li qegħdin nirriklami wkoll jiena Ernest smajna niddiskutu dwar affarijiet li ovvjament kien jagħmel meta kien żgħir. Ernest nafuh hemm ovvjament ħafna nies jafuh, ħafna mit-telespettaturi u kull min isemmi l-Ernest kulħadd isemmi kemm iddaħħaq nies meta ovvjament tkun ħdejhom. Ernest, kif jirnexxielek? Għax anke inti stess meta tkun qed iddaħħaq nies titħaq inti wkoll. Għax il-ħin ma nafx kif jiġi vera. Jiġi spontanju. Bux għax kont titmejjel bin-nies, għax ġifieri. Le, le, le. Imma tiġi vibe tajba. Tiġik xi ħaġa, anke ċiċata, anke biċċa flok, jaqbdek id-daħħaq kif tilbissu, ġifieri minni, ma nafx x'inhi, ġifieri minn sirjek kien ukoll. Ukoll ġifieri ċajti għalkemm kien stret kien ċajtir hekk ukoll. Le ċajtir ħafna, le ħafna ħafna. Minni ma nafx x'inhi, u joħorġu spontanni, ġifieri anke meta nkunu mistidni taf inti, l-aħħar li kellna. Titħaq bla ma trid hekk, ċajta. Li Filip mhijiex hija mhix xejn prattikament, però l-mod kif tajda naħseb ċajta dik li, l-mod kif tajda. Ma titweġġa lil ħadd. Eżatt, la dubju. Il-lut li jekk ikun waxa ħamsa jitqu u ħamsa jitbikkihom li mhux wertit. Imma li titħaq għandu jitħaq kulħadd. Però ħanajlek Ernest, inti vera bniedem ċajtir ħafna, però kulħadd huwa uman, kulħadd ikollu l-ups and downs tiegħu, kulħadd għandu parti fil-karattru tiegħu li forsi jiddejjaq jitkellem fuqu. Inti kif tiddeskrivi lilek innifsek jiena bħala waħda mill-akbar ħbib tiegħek bħala barra li inti bniedem ċajtir u inti bniedem ta' qalbek tajba li maħseb jiena f'ħajti qatt ma ntqajt mhux għax qiegħed quddiemi, però verità qatt ma ntqajt ma' persuna b'qalb tajba daqshekk, però inti bniedem sensittiv ukoll. Ħafna ħafna. Illum il-ġurnata ngħid illi qabel ma kontx daqs illum. Għaliex jew għax tikber timmatura, il-problemi anke fuq li klijenti tiegħi jkollhom xi ħaġa u jgħiduli mhux fuq rigward xogħol ta' ġifieri. Xi ħaġa personali. Personali niġi magnet, niġi kalamita li fimti ħoss il-feeling tagħha. Tixtieq u tixtieq issolvi dik il-problema. Dak il-ħin tista' anke bħala xi ħadd marit ħabib tiegħi. Jien ikun l-aħħar wieħed li nkun naf, għaliex tant noħodha bi kbira li nomazzjona ruħi ħafna u mbagħad ħafna biha di. Mhux ma kontx daqshekk, kont. Illum il-ġurnata. Illum wis ħafna, anke toqgħod titqis funerali ta' ħbib tiegħi il-familji tagħhom u niddejjaq ħafna, immurhom, imma mhux li pjaċevoli mhux ħaġa sabiħa, imma inħoss il-feeling u bad kienar inkun naqra ħażin ħafna. Ħafna jafu li Ernest tajta żgħira kien ukoll mudell. Għaxillum il-ġurnata qed ngħid tajta żgħira. Bdejt kbir anzi. Terġa'. Bdejt kbir. Għaliex ħanejdlek Ernest, kull meta semmi kemm għandek żmien inti kulħadd ma jemnekx prattikament. Mhux għax hu jgħid il-verità kemm għandu żmien, però għandu 52 sena. Meta tara l-Ernest illum il-ġurnata tgħid ma temminx li għandek daqshekk 52 sena prattikament. Ta' 30, 30, 31. Tagħti dak taħroġ bil-pensjoni.
ġaqalu għili, u dik naħseb waħda li ħossa għek, naħseb ħanibqa naħdem, taħsebejn. Jek tkun għadek attif, jek tkun għadek intlu il-ġurnata. Tiġima ġabu għagħu nise, ġifiri għalli 52, inti ġej 53, ġifiri ftit fadda l-kalpenzjoni. U tiġi, konxu li konxu. Once li ma jkunx il-mart fuqek. Però temmen kif tħossok mhux kemm għandek żmien. Tħossni no. Jekk kemm 50 sena inti. Xi ħaġa li toġobni il-moda nilbisha, però inqod ngħid adatta għalija. Dir nispjega ħafna fil-programmi li mhux il-moda tilbisha, inqisu l-età tiegħek, imma mhux ħanamlu l-età tiegħek għaliex mhux ħatiffitja, noqgħod attenti hemm dak ċertu kuluri minflok telbsu bright tibsuna inqas. Biex inti xorta tibqa' fil-moda, imma il-moda hija sabiħa, il-moda tagħmlek nies u l-omla tħossok happy ħafna li dik importanti dik il-ħażen l-affarijiet żiena wara banqa' fis-sajt u infoka naqa' fuq il-ġurnata li ħadd tkun dakinhar. X'inhi l-aktar ħaġa li tbeżżak, Ernest? Naħseb il-mewt. Il-mewt hija Mux ħaddejt minna, imma fil-familja li tajt fil-li jgħataw b'saħħtek, fil-li jgħataw, fil-li dak li bnint bnej taliħ u bdeħdim taliħ tbiċċa fi xej. Illi dik ħaġa għal, pero il-mewt illi tmut bum, miex daqshekk kera għal min imut, imma għal kera minn ħalli. Pero il-mewt li il-mart li bqa' jkaxkar u mbagħad tibda jkomola ħafna l-mewt fuqek, dik nara wisqa li hija gravi, ma nasalx naħseb dik l-istemità li nagħmel mezz li ma ngħixix dik il-ħidma. Fil-fatt kien hemm professur li fil-fatt ftit tal-ġimgħa ilu qrajt ukoll l-artiklu tiegħu li qed jitkellem l-istess li titkellem inti prattikament, però qal kemm huwa aħjar jekk kulħadd imut b'kanċer. U ovvjament kulħadd għaliex. Għaliex kanċer itik il-possibilità illi l-persuna tilħaq tagħmel l-affarijiet li forsi qatt tagħmlek tilħaq temenda affarijiet forsi ma tkellimx persuna ma tkellimha. Milli tmut minnu malada, għax hemmhekk m'għandek dak iċ-ċans li to say your goodbyes. Għalbidu meta għala kulħadd inti x'inti tajt. Eżatt, vera. Tagħmel sens fil-parti, l-ewwel parti, imma mbagħad għandek oħra illi ma tix mut li ħad u mitbati konsegwenzi ta' marta bitbatija, minn dik it-batija ma nirsew. Nifri għaliex imbagħad inti vera taħ tajt baj, imma mbagħad għandek konsegwenzi fiex għaddej, fint li mela rissa ma nix fer jiena. Ejja naħħu naqal mewt mill-ġenb, orrajt, għaliex naf inti persuna li tħobb is-sifer ħafna. Is-safar għalik huwa xi ħaġa li tgħix għalih. Ngħix għalih u nippjana ħafna li, imma drawback tiegħi illi peress li jiena naħdem għar-rasi self-employed hemm ċertu ħinijiet ma tistax tagħmilhom. Għax inti jkollok commitment fuq il-ħwejjeġ li ndubbukja u kellhom tista' tagħmel ċertu affarijiet li tmur. Allura inti jkollok tant ħin li tista' tsifer, però meta inti ssifer, il-ħbieb li ħajġu miegħek ma jkunx jistgħu. Eżatt. Għax ikollhom il-lif fimt, allura dik edha għadrobek għalija. Meta nippjana, irrit nippjana l-ewwel is-safra u mbagħad il-commitment li jkoll il-bookings. Mort ħafna postijiet li l-in mill-Ewropa inti Ernest. L-iktar destinazzjoni però li tajt hemmhekk irrid nerġa' mmur. Jiena tajjed mort ħafna, però mmur il-Brażil palma mort. Il-Brażil mort u baxxana. Kultura. Il-kultura mort tal-Kannival. Ma nafx, jiena għamil ċar, neqsin xi jumej, imma faxxinani hemmhekk ħafna. Il-Brażil, ġifieri u x'pastijiet żort, tiġifieri barra l-Brażil. Rio, El Salvador, Iguazu, mort ħafna. Hekk, hemm xi ħaġa li laqtitek aktar home, kemm jgħidu l-ħafna biża, ma nafx, ma rajtx biża, ma rajtx ġlied, ma rajtx affarijiet, kien hemm parties enormi, ġifieri kwantità ta' nies, ġifieri kien hemm affarijiet li jistgħu jinvolvu il-ġlied u hekk. Mort il-Kannival bqajt pressjonat ix-shows li jagħmlu, konna on the front quddiem ġifieri konna hekk. Ma nafx, mort Agwazu, mort il-Kristu għaw insalla, fissa. Tiħu però inti is-safara li hija xi ħaġa li praticament kif qatt tibidu tgħix għalija għaliex tippjana għalija. Li tmur short notice hekk qasira tieħu pjaċir, però bat qasaq tippakja jiena kun irid fit-tul. Li anka l-flight ikun fit-tul iktar joġobni. Hemm destinazzjoni li tixtieq tmur hekk fit-tul u għadek ma mort. Kuba, l-India li xumur goa. L-Awstralja mort? Le, l-Awstralja m'għandix intenzjoni għandek intenzjoni. Kanada mort, ġivort l-darbiet. Imma mandiċ għal-fejn bull, Kanada, għaw l-Australia mandiċ
Speċi, mux għati maħdara, ma kiku kollok naħseb fejt mur iktar tuħu pjaċir. Pero destinazzjoni kbar iktar mill-Ewropa iktar noħu pjaċir. Għandi ġifti frażijiet, Ernest, vera faċli. Vera faċli, all right. Inti kellu ma titgħamel u għat kompli is-sentenza. Jien ħajdlek l-ewwel żewġ kelmiet u inti titkompliha. Tajjeb, l-ewwel waħda hija l-ewwel darba. Isifirt. Għad pjaċir. Għax kienet ta' IT. Fejmur, destinazzjoni. Għax kienet ta' Katania l-ewwel darba. Ma' xanna, dux jaqsam il-Malija. Fetitlek il-bibin ta' s-safar għalik. Mela, fġiġ ta' ġet preparajt biex immur. Dik kienet l-ewwel darba li. Kem kellek żmien? Xi 17-18. 17-18, dik kienet l-ewwel safra tiegħek. Safra vera, kont ċita ġwir, ħadd il-bez il-flight u hekk. Nista' nimmaġina tilha fuq l-ajruplan. Żgur qatt ma nagħmel. Nisma għatma namel. Aventurus inti, Ernest? Fi fatt il-Brazil għamilt na' Aventurus. Zipper għamilt, ġifir il-climbing għamilt. Tkun se ngħidlek xi ħaġek jien. Le, għatma namel. M'għandix idea ta'. M'għandekx idea nagħmlu pass għall-oħra, nagħmlu pass għall-oħra, all right. Mela, din hija mistoqsija li vera nħu pjaċir nistaqsija kull guest li jkolli hawnhekk. Possibbli għataw min? Mhux ħanajt injuranti, però għaw ġelli din għaw ġakbini, dik id-deqani ħafna u fil-fatt. Inti faċċoliżmu? Le, dik id-deqani, jiena dik it-tlieta mark li għandi huma il-fanfri, jiġifieri dawk li jiftaħru ma niflaħomx. Brixhom u ma jkollhomx għaliex għax prattikament min jiftaħar. Min għandu m'għandekx għal fejn tiftaħar għax illum kulħadd għandu. Binu kiesaħ id-dejjaqni ħafna ħafna u minnu ġakbin. Dawk huma li għalija jiena narafhom ħafna u warabhom fil-ġenb. Nkellimhom ma warabhom fil-ġenb. Inti naf illi persuna li dak li taj, eżatt, dak li tħossha tgħidu. Ngħidu, jiena. Però mhux hard feelings iweġġa' n-nies, imma ngħidlek, pereżempju anke daw it-tip ta' nies ngħidilhom iqaf fanfar. Fimt? U juba jitluf oċorto, imma jiena ngħidilhom. Jiena bija m'hemmx. Tkun taf fejqiegħed li dik hija naħseb l-aktar ħaġa importanti. Ġifieri jiena ngħidlek straight and plain. Proset. Mela, oħra. Mela, qatt ma kelli xorti li. Nirbaħ lotterij. Jis nimmaġinajt li kien jireċ f'din il-domanda. Kiku nirbaħ lotterij. Xtaħmel kiku, wejn? Mux xi safra kbira fit-tul, ekku. Fit-tul. Ġebli n-nis, nedru jibtidu jitlom il-flus biex jixxu l-ħwejje. Tuħodini. Eħmela, mela. Skont kemm ikun hemm lotterija, ta' mhux lotterija ta' ċuċata ta'. Lotterija li ikun hemm tant ammont ta' zeros. Untik zero minnu. Nawguralek. Thank you, untik zero minnu. Eh, zero. Mela, nixtieq ħafna li. Ejja, xew, għandek xie xewqa, nimmaġina. Il-insa tal-lotterija, x'dik xewqa ta' kulħadd. Xewqa differenti, ma għandi xewqa li s-saħħa l-importanti dik l-iktar waħda hekk. Vera, hija m'għandix għax thanks God għandi speċi kollox, allura m'għandix ħajra li għadni żgħid kun tajt tixi karozza. Ma thanks God għandi kollox, allura l-importanti li nibqa' kif jiena u s-saħħa l-importanti ħafna dik ix-xewqa biss li nibqa' kif jiena. Proset, Ernest, ovvjament kienet intervista interessanti ħafna x'sirna nafu ħafna affarijiet fuqek xtaqt li forsi nsaqsik aktar mistoqsijiet, però ovvjament il-ħin huwa kontra tagħna dejjem. Inti single u x'hekk? U ħanibqa'. U hekk ħatibqa'. Ejwa, din żewġ nies mhux inżewweġ. Nista' tgħid li kemm il-libsa tat-tieċ għamilt f'ħajtek? Qasna għadhom, ġifieri provajt not dikinhar kelli nqam ma tlift il-count għax. Hemm ħafna l-bisi tat-tieċ, però hemm xi libsa li tibqa' ġo moħħok tgħid din. Waħda li kienet faqa li kienet ovvjament l-oħti li kont għamilt la Roża bil-krim li kienet fin-1989. Ġifieri. Ma kienx żmien. Ma kienx żmien dak il-pink. Mbagħad kienet qabel polemika għax kienet pink. Mbagħad kelli oħra li kienet vera ħabiba tiegħi li kienet ukoll fil-pink ukoll u kien hemm oħrajn li kien tgħoddhom li tajt di ekstravaganti li waħda qasira li kienet faqa hekk li għadha tal-lum moda. Ġifieri dawk xi ħaġa li meta inti tagħmel xi ħaġa oriġinali tibqalek. Għal xejn ngħidu bejn wieħed u ieħor kemm il-libsa għamilt f'ħajtek Ernest. Wieħed u tletin għamelhom.
Tiħamilu ħettu tlatin libsa ġem ħafna. Ġajem, ġajem, eżat. Grazie ħafna li l-ek tal-li kont maħna, ovvijament nauguraw l-ek kull suċċess fil-ħajja tijak. Bla dubju, għawek għandi xaħġa zaħira li grazie għal-delikata, naf li intix tħugost li tkompli maħl-ħib tijak bil-qalb kolla, bil-qalb kolla. Grazie għal-delikata u koll, ovvijament għu kien zaħir tal-għajt l-istadina. Grazie. Mela, dak kien Ernest Camilleri, il-personalità li kenna magħna illum inkomplu bil-programm importanti li tibqgħu seguna u importanti li tislu wkoll fil-paġna tagħna ta' Facebook Esquire TV Show hemmhekk qafsu l-buttuna like kif ukoll il-buttuna share importanti tibqgħu seguna. Insemmilkom u nilqgħukom għal sezzjoni ġdida f'dan il-programm, is-sezzjoni taż-żraben. Dieħa tibda tkun magħna darba fix-xahar, tajjeb fejn ħanibdew anke naraw anke stili differenti taż-żraben, kif ukoll anke ferm importanti ta' kif jinħadem żarbun. U tajjeb li nibdew anke bl-ewwel filmati tagħna ta' kif jinħadem dan l-imbierek żarbun. Mela, l-ewwel huwa li għandna hekk hija dik li jgħidula n-nala. Serħu raskom maħniex ħan nitkellmu fuq iż-żwiemel, qegħdin nitkellmu fuq in-nala taż-żarbun. Issa meta qegħdin insemmu l-kelma nala, minn l-ewwel ħad iġina f'moħħna li huwa żarbun ta' kwalità. Tajjeb, mela in-nala hija magħmula minn ġilda propja, tajjeb, fejn qegħdin narawha hawnhekk. Tajjeb, da jiġi l-qiegħ taż-żarbun. Tajjeb, mela dan li ħajmis mal-art, u mbagħad hawn fuq fejn ħajjiġi l-qiegħ taż-żarbun li qegħdin naraw hawnhekk. Tajjeb, mela dawn jaħlu flimkien hekk. Issa, il-qiegħ taż-żarbun hija l-iktar fattur importanti fiż-żarbun, tajjeb, għax dan huwa li ħajiddetermina kemm ħajkun żarbun komdu jew le. Huwa ideali ħafna wkoll anke għal min forsi huwa flat foot jew inkella jbagħti ħafna buġieħ f'daru. Tajjeb, jiġifieri l-qiegħ taż-żarbun huwa importanti immens. Tajjeb, issa hawnhekk qegħdin naraw anke diversi ġlud differenti fejn wieħed anke jista' jagħżel anke l-ġilda kif ukoll kuluri favoriti tiegħu. Mela, nżad dan mela, imbagħad il-ġilda ħadd itwaħħalek, tajjeb, mela hawnhekk qegħdna li hawn in-nagħla, tajjeb flimkien mal-qiegħ taż-żarbun u l-ġilda titwaħħal bejn in-nagħla u l-qiegħ taż-żarbun. Tajjeb. Biex imbagħad f'dan il-mudell ħankun nistgħu nurikom aħjar fejn hawnhekk qgħu l-ħjata. Tajjeb, tajjeb ingħidu li dawn iż-żraben huma bil-ħjata biss, jiġifieri ebda kollha ma tkun involuta. Biex imbagħad finalment ikollna dan iż-żarbun. Tajjeb, huwa żarbun tajjeb li ġej mill-Ewropa, tajjeb, maħdum min-nagħla kif għedna fil-bidu, tajjeb, hemm il-qiegħ taż-żarbun li dak huwa importanti ħafna għal min forsi anke jibgħat ibdaru kif għedna kif ukoll anke huwa flat foot. Mbagħad hemm il-ġilda differenti fejn tista' tagħżel inti l-gosti tiegħek anke ta' kif trid iż-żarbun. Wasalna fit-tmim ta' din is-sezzjoni fejn din il-ġimgħa rajna il-proċess mill-bidunet ta' kif jinħadem żarbun. Fil-ġimgħat li ġejjin ħankunu nistgħu naraw anke diversi żraben li hemm fil-moda għalina l-irġiel. Lura l-programm. Nilqakom għas-sezzjoni tal-main grooming fejn kull kif nagħmel kull ġimgħa ġejt fil-barber shop ta' Dennis, ovvjament nintaqa' ma' Dennis. Iżellimlek Dennis, kif inti? Hi Brian, alright? Jien tajjeb ħafna. Inti? Reġgħinat għajna. Ekku, ekku. Dennis, tgħidilna ftit x'ħa naraw din il-ġimgħa? Sewwa, mela, fuq Bert ħanagħmlu eclectic hairstyle. Biss, ħajkun dit-darba mhux tiżerkat, ħajkun razor faded. Bert huwa bniedem sportiv u jagħmel il-ġim u jkollu bżonn xi ħaġa low maintenance u fl-istess ħin tajba għal xogħol tiegħu li hija u jaħdem ġo uffiċċju xi ħaġa vera pulita. Jiġifieri ħa naraw stil ieħor eleganti. Proset, proset. Jep huwa naħseb anke simili anke wkoll tal-istil li rajna l-ġimgħa l-oħra din. Stil li qed fit-trend. Qed jintogħġob ħafna u Malta u naħseb għandhom narawh għaliex qisu qatt ħafna fuq kulħadd. Ekku, jien ħaħalli f'idejk Dennis, nitkellmu mbagħad malli llestu mill-mudell tagħna. Thank you, Brian. Everybody get up.
Ukoll mekk għadna tifrajna lil Dennis Celestial Haircut. Dennis, prosetta sew, għal għonet. Thank you, Brian. Tgħidilna ftit kif wasalt għal dan ir-riżultat. Ikolli nammetti li għalkemm sibtu li ħajkun simili tal-ġimgħa l-oħra, però fil-verità malli rajt ir-riżultat finali m'għandux jaqsam xejn. Ekku, ekku, huwa pjuttost ħafna differenti. Ftit biddilna ma l-look hija differenti. Jista' jkun jagħti il-każ ukoll li Bert għandu l-leħja li tixraqlu u dik ikompli jagħmilha xi ħaġa aktar differenti. Fuq Bert għamilna bħalma jgħidlek fil-bidu classic haircut, biss użajna daqsxejn razor fejdet mill-ġemp u użajna ftit prodott fuq faċli biex jagħmlu. Tipo din il-ġimgħa mhux ħansaqsi lil Dennis jekk dan huwiex stil prattiku biex iżommu jew le. Ħansaqsi lill-mudell tagħna biex nara kemm hu prattiku anke fil-ħodu biex jagħmel dan l-istil. Bert, insellimlek u nirringrazzjak talli l-qajt anke l-istedija tagħna. Tajjeb. Mela, kemm hu prattiku dan l-istil? Naħseb bħal kwalunkwa ħaġa oħra fid-dinja, kollox irid jindarab għajtajn, però hemm mhijux xi ħaġa tkila biex tagħmilha. Daqsxejn ġel fil-ħodu iktar ma jgħaddi żmien iktar tkun taffejt tmur bil-look tiegħek, jiġifieri preparation time dejjem jonqos jiena nikkalkula l 7 minutes nagħmlu minnhom il-ġurnata. Sa daqed nitkellem dejjem wara xi 6 months naħseb din is li rrekomandajtulix. Ilek se ċuri jas. Xi ħaġek, jiġifieri jien dejjem xi raqas jirkont u ma jiddispeċinix li ġifieri llum il-ġurnata nagħmel dawk l-extra 2 minutes preparation fuq xi ħaġa ssir hekkax jixraqli. Fil-verità kuntet ħafna bih. Għallan mekkadna kif smajna li għandek l-ewel 7 minutes ta' fil-ħodu dedikati biex tagħmel anke dan l-istil ta' xar. Jiena Dennis jiena nirringrazzjak anke ta' ġim oħra ta' dan l-istil li għoġbakturina u anke ta' tips li għaddejtilna. Appuntament ieħor għall-sezzjoni tal-main grooming huwa bħallum ġimgħa, però sa ngħaddu biex inkompli bil-programm. Nilqakom għal sezzjoni oħra fil-programm fejn kif diġa għadtilkom iktar kmieni ġejt nintaqa' ma' Aaron Chanter. Żgur li kif insemmi l-isem Aaron Chanter, l-ewwel ħaġa li ħad tiġikom f'moħħkom hija l-powerboat. Aaron, insellimlek l-ewwel, kif inti? Tajjeb. Tajjeb. Il-powerboat, naf li hemm ħafna xtejdilna, l-ewwel jiena nixtieq nibda billi nifraħlek anke tal-aħħar kompjonat li għadkom kif irbaħtu. Naf li anke Diċembru li għadda għalaqtu s-sena bil-kbir, infatti Diċembru li għadda rbaħtu kull istejjeż bħal ir-raba' darba bħala World Champions. X'tgħidilna? Kenna sena tajba f'2014, spiċċajna il-kampjonat ġewwa Abu Dhabi u rnexxielna nirbħu l-kampjonat bħala kostrutturi għas-sitt darba u bħala xufiera r-raba darba. Champions tad-dinja, ġifieri naħseb xi ħaġa kbira. Ħafna wkoll, mela għandna erba' darbiet bħala World Champion u mbagħad hemm sitt darbiet bħala champion tal-manifattura. Bħala World Champion bħala boat manufacturers. Kif bdiet, kif beda dan il-passatemp, Aaron? Aħna jiena minn dukont żgħir fil-powerboat, peress li aħna powerboat builders. Fit-2004 kellna l-opportunità li kienu ġejjin il-powerboats Malta. U tħanna b'dajsa pleasure. U k-ministerza kienet l-ewwel darba fit-2004? L-ewwel darba li ġew. Ok. Kienna l-opportunità nitlu bħala wildcard, jiġifieri mhux nikkompetu f'kampjonat, tħanna tiġrija biex nippruvaw. U konna monna tajjeb ġejna t-tieni mill-ewwel, b'dajsa li ma kienitx għat-tiġrija. Ovvjament, imbagħad inspirajtu iktar ruħkom biex tikkompetu. U bqajna mid-2005 tħan dejna nitlu kampjonati ma fallejna qatt seasons here. U mill-ewwel bil-power boats bdejtu jew nimmaġina li forsi anke forsi meta kont iżgħar kont bdejt b'xi ħaġa iżgħar nimmaġina. Ifim li bdejna meta bdejna nagħmlu l-power boats bdejna b'dajjes iżgħar, imma dejjem konna fuq is-sezzjoni tal-power. Ovvja b'dajjes iżgħar imma power iżgħar, imma dejjem speed boats konna nagħmlu. Tajjeb ngħidu wkoll li meta qarra li kun qed jikkompeti anke b'xi power boat, din il-power boat tkun bnejta inti stess.
Eħe, jina naħseb wieħed mill-vantaġġ kbir li għandi meta nkun qed nikkompeti anke mal-barranin. Naħseb wieħed din is-sena ma kien hemmx pereżempju li naħseb one off li nibni d-dajsa jien u nsuqa jien. U naħseb hija xi ħaġa. Naħseb hija ta' vantaġġ ukoll għalik fejn inti taf id-dajsa taf eżatt anke mill-bidu sal-aħħar x'fija u x'ma fihiex. Mhux ġast irkibt fuqha u. Naraħ bħala vantaġġ jien għalija ġieli konna pereżempju problemi li ħaddieħor ma jindunax bihom u aħna nindunaw peress li tkun bdejt inti mill-bidu tkun tafa. Ekku, kurzi ta' żgħira, kemm toħodlok żmien bejn wieħed u ieħor biex tibni powerboat bħal din li qegħdin naraw pereżempju? Ifhimni powerboat bħal tipu ta' tiġrija ġifieri tkun 41 feet b'ġiex magni kbar. Jekk taħdem fuqha biss, ġifieri dejjem għandek 3 xhur, 4 xhur fuqha. Imma s'intendi inti ma tistax tagħmel dajsa u taħdem fuqha inħin kollu għax trid il-proċess tagħha. Imma formanz tkun lesti. Ekku, ġifieri biex tlestija biex tkun kompleta, għandek miżerjament 4 xhur fuq qabiss. Tajjeb. L-erba' kampjonati li rbaħtu lura għall-kampjonati li rbaħtu għaran, dejjem kienet l-istess dajsa li kompetejtu biha? Le, infatti fit 2005 ġejna t-tielet fil-kampjonat, kienna dajsa 33 pied. Fit 2006 għamilna dajsa ġdida kompletament, ġifieri b'dinja mill-ewwel darba li tħanna u monna tajjeb ukoll, konna plejsi għajna fil-kampjonat. Fit 2008 l-ewwel kampjonat li rbaħna. Fit 2007 rbaħna kampjonat bħala kumpanija, għax kont għamil dajsa l-xufir Taljan u rebaħ. Fit 2008 l-ewwel darba li rbaħt jiena l-kampjonat tad-dinja. Kienet terġa' dajsa oħra, minna dajsa oħra 41 pied. Li mindu għamilna dal-modell għad ma fallejna kampjonat minn hemm lemm bqajna nirbħu. Fit 2008 u f-2009 konna nsuqu Super Sport Class, jiġifieri dajsa Open Canopy u tara speed ta' bej 85 u 90 miles per hour. Id-dajsa li tinsuq issa fit 2011 irbaħt l-Amerika u issa irbaħt il-Class 1. Hija kompletament differenti. Close canopy, nkunu marbutin bis-seat belt, bil-windscreen, jisak jgħidu. Ovvjament, immaġna meta tkun għaddej b'dik il-veloċità kollha. U tella bejn 110 u 120 mil fis-siegħa, ġifieri hija storja differenti. Issa tinsuq u tista' tgħid l-aqwa vehicles tad-dinja. Allora, normalment huwa passatemp li huwa aktar popolari fis-sajf biex ngħidlek. Inti kif? Ifhem, bħala pleasure boats, bħala n-nies dilettanti li joħorġu bid-dajsa veru fis-sajf, imma l-kampjonat tagħna jibda minn Mejju sa Diċembru. Jiġifieri ġieli monna nsuqu barra minn Malta u tkun kważi xitwa bil-ġgiget temp ikraħ u xorta ntelqu. Jiġifieri huwa tista' tgħid fl-erba' staġuni ntelqu aħna. U naħseb huwa passatemp li dawrek id-dinja wkoll. Eżatt, aħna fl-10 snin li nintellaq mort naħseb dort l-Ewropa kollha plus monna l-Amerika, monna l-Ukranja, ġifieri monna Abu Dhabi issa. Naħseb dort ħafna mid-dinja bil-powerboats. Ekku. Arron, pjanijiet għall-futur? Eħe, issa bdiet dajsa li rbaħna dis-sena biħsibna nerġgħu nitlu l-kampjonat tal-Class 1 World Championship is-sena d-dieħla. Dejjem nitlu biex nibqgħu nagħmlu suċċess kif dejjem għamilna. Issa naraw minn hemm. Tajjeb, nawgur għalek. Arron, il-ħin għad-dispożizzjoni tagħna. Spiċċa, tajjeb, kien ta' pjaċir ħafna li niġi nintaqa' miegħek hawnhekk u anke taqsam anke l-esperjenza tiegħek magħna. Nawguralek għall-futur Aaron. Ħadd pjaċir ħafna li ntqajt miegħek, tajjeb, u grazzi anke tal-ilqajtna hawnhekk ġewwa l-garaġġ tiegħek. Aħna wasalna fit-tmiem ta' din il-sezzjoni tal-passatempi li hum għandna kif intqajna anke ma' Aaron Chanter fejn qasam anke l-esperjenza tiegħu. Ħanaddu lura l-programm biex inkomplu sa ma' Svetlana. Oh,
Għaddizzi oħra, u pratikament wasalna fit-tmim ta' programmi uħor Esquire, Brian. Ovvjament jinnixt nir-ringrazzjak ta' xoll qed tagħmel għal dan il-programm, bħalma jirringrazzjawk ukoll it-telespettaturi tagħna. Tant ieħor jien nirringrazzja lilek anke tal-għajnuna anke lit-timi. Bil-qalb kollha, Ovvjament nixtiequ nirringrazzjaw l-sponsors, grazzi l-Excelsior Hotel kif ukoll il-Delikata, minn ħatejn ixtieq nirringrazzja ukoll l-sponsors personali tiegħi, Unique Taste tal-ħwejjeġ, grazzi kbira wkoll tmur għal Vintage tal-aċċessorji. Tuper Clinic ta' xadi kif ukoll Becky Nails and More ta' Dwi Fair TI minn ħatija. Minn ħatija jina nir-ringrazzja l-ħwejjeġ għal-Desire, kun hemm Gerald, kif ukoll anke nir-ringrazzja mbagħad lil Dennis għal xari mill-ħanut Men's Room. Grazzi ħafna tal-segwejtuna, aħna dejjem nerġgħu niltaqgħu magħkom bħallum tminti hemm sa. Appuntament tal-ġimgħa d-dieħla. Esquire, Jimmy Duplilkom grazzi għal Grand Hotel Excelsior, Park Towers, Home Right Decor, Desire Men, Luxit, Emmanuel Delicato Winemakers, Hair Nails and Beauty Supplies, u Sky Spirit Fitness Lounge.